Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Partit Nazzjonalista ħarab milli jwieġeb mistoqsijiet diretti dwar l-iskema tal-istabilità fil-prezzijiet tal-ikel essenzjali li se tidħol fis-seħħ mill-ewwel ta' frar li ġej. Dan hekk kif konferenza l-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista One News staqsa lil kelliema tal-Oppożizzjoni Justin Schembri u Graziella Attard-Previ dwar dak li kien qal Ivan Bartolo ta' 6pm dwar il-ftehim milħuq mill-Gvern għall-istabilità ta' aktar minn 400 prodott tal-ikel. Bartolo kien iddikjara f'attività tal-Partit Nazzjonalista fl-Isla li mussow li l-Gvern qed jafas fuq l-importaturi biex inaqsu il-prezzijiet tal-ikel. Waqt li l-Gvern permezz tal-Ministru għall-Ekonomija Silvio Schembri kien għaddej b'diskussjonijiet importanti f'dan ir-rigward, Bartolo kien għalhekk. L-Onorevoli Silvio Schembri qed iħabbad bid-bib, qed jitkellem man negozjanti li jimportaw l-ikel. Għalfej, għax qed jieħu inizjattiva biex jara kif se jraħħas il-ħajja. Ma tistax toħroġ hemm barra u lin-negozjant tgħidlu ara x'ħadd tagħmel ħadd raħħas il-prezzijiet. Mela waqt li kollox qed jola qed ngħidulu raħħas il-prezzijiet. Minkejja dan meta mistoqsi dwar dan, Justin Schembri evidentament skomdu bis-sitwazzjoni għalinna biex immorru nistaqsu lil Ivan Bartolo stess. Ivan J. Bartolo fil-kapaċità tiegħu ta' Shadow Minister ikun jista' jitkellem dwar il-pjan tal-Partit Nazzjonalista, jkun jista' jwieġeb fir-rigward ta' mistoqsijiet relatati mal-qasam speċifiku. Waqt li minant Schembri ma ħadna l-ebda risposta xierqa, ittantajna xortina ma' Graziella Attard-Previ, iżda minflok din farfret iżjed minn Schembri. Jien għandi l-istess risposta li għadu kemm għall-Onorevoli Justin Schembri.